Irrid ngħidlek xi ħaġa. Hija importanti rigward xi ħaġa inviżibbli li tassew tmiss il-ħajja tagħna lkoll. Tinsab madwarna. Madankollu, spiss ma ninnutawhiex biżżejjed. Jew ninnutawha biss meta tisparixxi, meta jkun tard wisq. Huwa post uniku ħafna. Post fejn kulħadd huwa milquh. Ikun li ma jkun it-tim li żżomm miegħu. Jew il-ħwejjeġ li tilbes. Post fejn tista' titkellem liberament mingħajr ma tmur il-ħabs. Post fejn ma tmutx għal trofa xahar. Post fejn il-ġejjieni mhuwiex f'idejn bniedem wieħed biss. Fejn tista' tbus lil min trid. Fejn nistgħu nħossuna siguri u nieħdu ħsieb xulxin. U post li uliedna ikunu jridu jgħixu fih ukoll. Post fejn ninaqdu kontra l-avversità u li minnu niddeċidu il-futur tagħna flimkien. Huwa post prezzjuż u jissejjaħ demokrazija. Ejja nżommuha b'saħħitha flimkien. Ingħaqad ma' Flimkien.eu għad-Demokrazija.